Kumitat Parlamentari tal-House of Commons tar-Renju Unit jinsisti li kien hemm laqgħat bejn l-ogħla uffiċjali ta' Henley and Partners u Joseph Muscat qabel l-elezzjoni tal-2013. Il-Kumitat dwar l-oqsma diġitali, kultura, media u sport f'Westminster ħejja rapport dwar il-ġbir u l-użu ta' informazzjoni elettronika li tista' tintuża biex tinfluwenza votanti u għaldaqstant opinjoni pubblika u l-andament ta' elezzjonijiet. Mod partikolari l-investigazzjonijiet fil-kumpanija SCL taqsira għal Strategic Communications Laboratories u sussidjarja tagħha Cambridge Analytica u l-possibilità ta' intħilu influenza barranija fuq l-elezzjoni ġenerali tar-Renju Unit fl-2017, ir-referendum dwar il-ħruġ mill-Unjoni Ewropea fl-2016 u r-referendum dwar l-indipendenza ta' Skozja fl-2014. Iżda fejn tidħol Malta f'dan ir-rapport? F'kapitlu dwar l-influenza ta' SCL f'elezzjonijiet barra mir-Renju Unit, ir-rapport tal-Kumitat Parlamentari Ingliż isemmi elezzjonijiet fejn kien hemm lit moħbija ta' SCL f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Il-Kumitat fakkar kif fir-rapport preliminari tiegħu kien semma kif SCL kellha laqgħat f'Malta u l-istess SCL kienet introduċiet liċ-Chairman ta' Henley and Partners Christian Kaelin ma' Joseph Muscat, dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni, lura fl-2011. Minkejja li kemm il-Gvern Malti u SCL kienu ċaħdu dan il-verżjoni finali tar-rapport li kienet ippubblikata il-ġimgħa li għaddiet, sostniet dak li tqal fir-rapport preliminari wara li rat evidenza ta' natura konfidenzjali. Ir-rapport jixħed dawl fuq kif taħdem Henley and Partners billi jirranġaw għall-investituri biex jiffinanzjaw kampanji elettorali fil-waqt li SCL jgħinu fl-organizzazzjoni ta' kampanji elettorali. Ta' dan Henley and Partners jingħataw drittijiet esklusivi għal skemi ta' beħ ta' passaporti. Ir-rapport tal-Kumitat Parlamentari Ingliż wissa dwar persuni li qed jakkwistaw passaport ta' St. Kitts and Nevis biex jaħslu l-flus u jevitaw sanzjonijiet internazzjonali. ċittadin partikolari li jissemma u magħruf f'pajjiżna. Dan hu Ali Sadr Hashemnejad, l-Iranjan li permezz ta' ċittadinanza mixtrija mingħand Henley and Partners evada sanzjonijiet Amerikani u fetaħ bank f'Malta bl-isem ta' Pilatus. Hashemnejad saf arrestat f'Marzu tas-sena li għaddiet. Sadattant fi sqarrija l-Gvern Malti reġa' ċaħat li kien hemm laqgħat bejn SCL, Henley and Partners u Joseph Muscat qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013.